Irridu nużaw it-talenti tajbin li għandna u magħhom inżidu talenti ġodda u friski. Flimkien dawn għandhom jikkumplimentaw lil xulxin ħalli l-politika tkompli titjieb għal ġid tal-poplu Malti u għawċi kollu. Klim il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt li kien intervistat minn Xavier Balzan fuq ix-xandir tal-Istat fejn innota kif fid-Dar Ċentrali u sab potenzjal u għaġ kbir biex il-partit ikun jista' jissaħħaħ. Għalli dawn mhumiex sempliċement klixeż, iżda entużjażmu biex il-Partit Nazzjonalista jerġa' jikber u jsir rebbieħ. Sibt meta dħalt? Sibt potenzjal, sibt għaġ kbir biex l-partit ikun jista' jissaħħaħ u jikber u sibt ukoll l-opportunità illi għal dan il-pajjiż nkunu mhux biss oppożizzjoni tajba u b'saħħitha imma wkoll gvern alternattiv. Bernard Grech qal li taħt it-tmexxija tiegħu il-Partit Nazzjonalista qed jagħti spazju lil kulħadd u n-nies li ġejt jinnutaw il-wasla ta' aktar persuni li jistgħu jagħtu l-kontribut tagħhom fit-tfassil tal-politika. Kenna wkoll il fuq minn 550 tessera ġdida f'ġimgħa. Jiġifieri xi ħaġa qed jiġri. U dak li xi ħaġa li qed jiġri huwa riġenerazzjoni, huwa tama ġdida, huwa għaġ kbir li semmejt fil-bidu li l-affarijiet jitjiebu, li nikbru flimkien. Li flimkien nistgħu nagħmlu affarijiet kbar. Mistoqsi dwar l-isħarix tal-ħadd li għadda li wera tnaqqis sostanzjali fid-distak bejn iż-żewġ mexxejja u bejn iż-żewġ partiti, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan jagħmillu kuraġġ għalkemm jgħidlu wkoll li fadal ħafna xi jsir biex ikunu konvinti aktar nies. Stqarr li biex il-partit ikun jista' jitla fil-gvern għandu bżonn lil kulħadd. Dwar l-isfidi finanzjarji fil-partit u qal li jrid jara l-kapaċitajiet ta' kulħadd biex titwessa l-immaġinazzjoni. Wiegħed li l-partit se jkun qed iwessa bil-mod l-idejat tiegħu konxju mill-fatt li din il-pjaga misset tfieq millu malada. Minnaħa l-oħra wiegħed li l-ebda donazzjoni kbira kemm tkun kbira ma jisexxeklu milli jagħmel xogħlu. Bernard Grech kompla li l-Partit Nazzjonalista qed ikun avviċinat minn ħafna persuni li qed juru x-xewqa li pajjiżna jaqbad triq aħjar ħalli ma jibqax nieżel kif inhu nieżel. Iva, se jkun f'pożizzjoni il-Partit Nazzjonalista illi jiċċallenġja lil Robert Abela u l-tim tiegħu ikun hemm min ikun hemm fit-tim, ara ma taħsibx li daw il-manuvri li qegħdin isiru b'kombinazzjoni, qegħdin iħossu li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jissaħħaħ. Minnaħa l-oħra, pajjiżna qed jitmexxa minn Prim Ministru mifni minn ġlied intern fil-partit tiegħu stess. Għaldaqstant il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jekk hemm min jaħseb li l-politika ssir fil-bitħa tal-iskola sejjer żball kbir għax il-poplu jixraqlu ferm aħjar. Dwar il-mozzjoni li l-oppożizzjoni resqet fil-jiem li għaddew, Bernard Grech qal li l-Ministri u l-membri parlamentari laburisti maċċ għandhom l-iskuża li ma jafux ġara. Bekk issa għandhom l-aħħar ċans biex ikunu fuq in-naħa tajba tal-istorja.